Fil-lejl qaddis tal-Milied huwa ta' pjaċir kbir għalija li nsellem lil kull wieħed u waħda minnkom, eżies Maltin u Għawċin. Insemmilkom bit-tislima tal-Anġlu f'dan il-lejl qaddis. Glorja lill-Alla fl-għoli ta' smewwiet, paċi fl-art lill-bnedmin ta' dida tajba, lill-bnedmin li Alla tassew iħobb. Illum fil-belt ta' David twildilna Salvatur, li hu Kristu il-Mulej. Imma dan il-kliem f'din is-sena daqshekk ikkomplikata, immarkata bil-pandemija tal-COVID-19, xi tfisser? Din is-sena f'dan il-Milied ejjew nistiednu lil Mulej Ġesu jiġi magħna u jiġi fostna tal-ju. Alla mħabba magħmul bniedem. Alla Salvatur li sem tiegħu Ġesu hekk ifisser Alla Salvatur. Imma isem ieħor li jagħtih il-profeta Iżajija huwa Emmanuel, Alla magħna. Min jaf kemm il-darba f'dawn l-aħħar xhur li għaddew minn fuqna staqsejna lilna nfusna, imma Alla fejn qiegħed f'dan kollu? Illum inħarsu lejn it-tarbija fil-maxtura ta' Betlem u r-risposta hija l-bikja kibja ta' tarbija li tgħidilna jiena qiegħed hawn miegħek għalik. Jiena Alla magħmul bniedem, jiena Alla miegħek, Emmanuel. Din is-sena rajna xhieda sabiħa ta' mħabba li offrewna tant frontliners kif qegħdin insejħulhom li taw risposta sabiħa, ġeneruża, insejħula wkoll erojka għal pandemija li laqtitna bla avviż, burraxka li maħniex se ninsewwa malajr. Nixtieq insellmilhom u nagħtihom mhux biss il-barka f'isem il-Mulej u f'isimna, imma wkoll infisser f'isem kull wieħed waħda minna il-gratitudni tagħna, il-barka tal-Mulej. Darba minnhom Ġesu uża din it-tixbieħa tiegħu innifsu bħala t-tabib u mal-morda li jixtiequh u jinxtiequh it-tabib qal: aħna f'dawn ix-xhur ersaqna u ħarisna lejn it-tobba, in-nurses, lejn l-awtoritajiet tas-saħħa, lejn tant staff mediku u oħrajn fir-residenzi tal-anzjani tagħna u f'ambjenti oħrajn li kienu taħt prova kbira, sens ta' gratitudni imma wkoll b'sens ta' ammirazzjoni. Il-Milied irid iġib ukoll mhux biss fejqan fiżiku li nawguraw il-kulħadd, imma fejqan spiritwali. U l-Mulej biex ifejjaqna ma jibgħat l-ebda tabib tal-ġisem imma jibgħat tarbija. It-tobba tal-ġisem qegħdin magħna, il-Mulej ikompli għanihom bil-erf u bis-saħħa. Imma din it-tarbija ta' Betlem meta jikber il-Mulej Ġesu jgħidilna li kull ma għamilna ma l-iżgħar fost dawn ħutna għamilnieh miegħu. U tantu magħna li huwa wkoll wieħed minna. Fis-sena li ġejja li l-koll qed inħarsu lejha b'tama kbira, hemm bżonn inkunu xhieda bħalma għamilna f'dawn l-aħħar xhur tal-għoża li għandna għal xulxin. Hemm bżonn nikkooperaw mal-awtoritajiet tas-saħħa għax din hija espressjoni tal-imħabba konkreta. Kull min jista' jieħu l-vaċċin għandu jieħu l-vaċċin. Għaliex bekk nipproteġu mhux biss lil nfusna, imma anke lil dawk ħutna li minħabba ċirkustanzi differenti ma jistgħux jieħdu l-vaċċin. Kemm huwa importanti li aħna nifhmu li dak kollu li tallimna f'dawn l-aħħar xhur kemm hemm affarijiet eżies
li forsi ċaħadna minnhom u sibna it-tifsira vera tagħha, it-tannieqa bejn il-maħbubin, bejn il-ħbieb li s-social distancing ċaħadna minna, imma wkoll il-possibilità li nżuru lill-eżistana b'mod speċjali l-anzjani tagħna. Irrid insellem ukoll lil dawk il-familji li minħabba il-pandemija tilfu il-xi ħadd għażiż u kellhom jgħaddu mill-esperjenza kifra li ma jistgħux ikunu qrib l-eżiż tagħhom fl-aħħar mumenti tal-ħajja. Tgħiduli dan se semmih ukoll f'lejliet il-Milied, tajjeb li aħna niftakru li l-Milied ma kienx biss ta' ferħ għar-Rajja, għal-Maġi, għal-Marija u għal-Ġuseppi, imma wkoll kien ta' sfida. Il-Maġi kellhom jagħmlu vjaġġ twil, ir-Rajja jisemgħu leħen l-Anġlu jistieden lilhom l-imwarribin tas-soċjetà li sabu s-Salvatur tagħhom. Ġuseppi u Marija kellhom jagħmlu vjaġġ kbir lejn Betlem, l-Art u l-Belt ta' David biex jobdu ċ-ċensiment li ordna l-Imperatur. Meta waslu fil-Belt ta' Betlem ma sabux post fil-lukanda. Ġuseppi ipoġġi lill-Aziża Marija fi stalla, far tal-annimali, hemmhekk jitwielet is-Salvatur tagħna. Meta aħna nħarsu lejn il-presepju f'dawn il-ġranet, ejjew nifhmu li anke l-Marija u Ġuseppi bħalma jgħid il-Papa Franġisku, il-ħajja ma kienx biss wart u żgħar, imma kienet ukoll sfida bħalma għal ħafna minna. Il-kelma tiegħi hija kelma ta' tama għall poplu tagħna. Kelma u tħeġġiġa biex aħna inkomplu naħdmu fl-imkien għal ġid ta' kulħadd. Is-sib tiegħi wkoll imur lejn tant nies li jistgħu biss isegwu il-quddiesa permezz tat trasmissjonijiet li għamilna matul din is-sena u nirringrazzja lil tant nies li sapportjaw lilna l-isfijiet li tawna kelma ta' kuraġġ li forsi ltaqgħu magħna għall-ewwel darba ta' isfijiet li aħna inxandru il-kelma ta' Alla, inħabbru l-aħbar it-tajba tas-Salvatur li twielet għalina. Is-sib tiegħi wkoll imur lejn ħutna l-immigranti li mhumiex f'Malta u Għawdex magħna imma jsegwuna, iħobbuna. U aħna mhux biss insellmulhom, imma nawgurawlhom bħalma nawguraw il-xulxin u nawgura lill-poplu Malti u Għawċi milied ħieni u sena ġdida mimlija risq, barka u saħħa. Il-paċi magħkom.